Gvern ġdid nazzjonalista jagħti lill-poplu Malti u għawċi dak li gvern laburista neħħilhom, is-serħan il-moħħ. Kien dan il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-fallimenti tal-gvern fil-qasam tas-sigurtà f'pajjiżna. Konferenza indirizzata mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami, Frank Anthony Tabone u Edmond Kuxkiri. Beppe Fenekadami stqar li gvern laburista ilu snin iwiet aktar sigurtà, iżda dak li qed jaraw in-nies huwa differenti ferm. Għasess magħluqin, nuqqas ta' riżorsi, korpi taħt pressjoni, uffiċjali demotivati u familji li m'għandhomx moħħhom mistrieħ. Semma kif fl-aħħar snin kien hawn żieda allarmanti ta' ser, reati sessuali u anke traffikar ta' droga. Beppe Fenekadami tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu għal-qalbu l-professjonisti kollha li jaħdmu fil-korpi u għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jkun qiegħed jirrikonoxxi l-ħidma tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista huwa determinat li jkun favur iċ-ċittadin ordinarju, iċ-ċittadin onest, iċ-ċittadin li ma jiksirx il-liġi, iċ-ċittadin il-ħafna drabi huwa il-vittma tal-kriminalità. Qed nibatu l-messaġġ li aħna bis-serjetà ħanamlu ġlieda kontra l-kriminalità billi nagħmlu r-riformi li hemm bżonn. Min-naħa tiegħu il-kandidat Edmond Kuxkiri tkellem dwar il-ħtieġa li l-assess tal-pulizija jerġgħu jkunu fil-qalba tal-komunitajiet kif dejjem kienu. Is-sigurtà fil-komunità tibda minn preżenza reali, tibda minn assa miftuħa, tibda minn resident li jaf li meta jkollu bżonn l-għajnuna mhux se isib il-bieb magħluq. Gvern ġdid nazzjonalista jagħti lura lill-komunitajiet dak li dan il-gvern neħħielhom, is-serħan il-moħħ. Edmond Kuxkiri rrimarka li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jinvesti bisħieħ fil-Forzi Armati ta' Malta, inkluż b'teknoloġija moderna, taħriġ u riżorsi. Il-kandidat Frank Anthony Tabone qal li l-gvern ma jistax jibqa' jitkellem dwar is-sigurtà biex jagħmel propaganda meta l-fatti juru realtà differenti. U rrefera għall-Annual Crime Review li juri kif fl-2025 kien hemm żieda ta' 70% f'każijiet marbuta ma' droga. U tenna li gvern ġdid nazzjonalista se jkun kommess li jindirizza dawn l-isfidi reali. Ħaninvestu fl-iskwadri speċjalizzati speċjalment f'Għawdex, ħaninvestu wkoll mhux biss fil-manpower imma wkoll f'apparat biex jiġi faċilitat ukoll lill-pulizija jagħmlu dawk it-tfittxijiet neċessarji biex jiġu neutralizzati il-gbarat, it-traffikanti ta' droga. Nicole Xiberra Żbalbi għal Net News.